19 ta' Ġunju, San Romualdu, Abbati. Għex bejn l-sena 950 u 1027. San Romualdu twilet f'Ravenna l-Italja, għand familja nobli. Meta kellu 20 sena lar il-missieru joqtol fidwel lil wieħed raġel li kien jiġi minnu fuq kwistjoni ta' proprjetà. Dan id-delitt daħlu f'qoxortu u baqa' sakemm telaq mid-dar u daħal fil-monasteru San Ipollinare tal-Benedittini fi Classe, qrib Ravenna. 3 snin wara ħalla dan il-monasteru u mar jgħix ħajja iktar qibsa u sar eremita. Madwar 10 snin wara ġie maħtur abbati tal-monasteru San Ipollinare. Sa dan it-tant missieru kien sar patri u issa San Romualdu kien jiggwidah fil-ħajja spiritwali. Fis-sena 990 San Romualdu mar l-Ungerija bħala missjonarju, iżda billi marat kellu jirritorna f'qasir żmien. Għadda l-kumplament ta' ħajtu jiġri minn post tal-ieħor, isaħħaħ il-monasteri u l-eremitaġġi u jwaqqaf oħrajn ġodda. Fis-sena 1012 kien f'Toskana, meta iddobba biċċa art minn ċertu wieħed jismu Mandolu u fuq din l-art li semmewha Camaldoli, l-għalqa ta' Mandoli, San Romualdu bena monasteru u fih beda l-ordni tiegħu li ġie msejjaħ l-ordni tal-Kama Londesi. Fis-sena 1027 mar jgħix fil-monasteru ta' Val de Castro, fejn fit-19 ta' Ġunju miet waħdu fiċ-ċella kif kien ħabbar snin qabel meta kien qed iżur dak il-monasteru. Romualdu kien ġej minn familja dukali ta' Ravenna, minkejja li kien iħoss fih xewqa l-ħajja qaddisa, iż-żożija tiegħu kienet moħħlija fis-servizz tad-dinja u l-pjaċiri tagħha. Romualdu biex ipatti għad-delitt ta' missieru għataħħa li jidħol fl-abbazija ta' San Ipollinare in Classe f'Ravenna. Dik il-ħabta kellu 20 sena. Wara biss 3 snin għala l-permess biex jgħix ħajja aktar solitarja u malajr beda l-karriera tiegħu bħala riformatur tal-eremiti, iwaqqaf eremitaġġi u monasteri fl-Italja. Kullum kien iħeġġeġ għat-talb kontemplattiv bil-formula solitudni, silenzju, sawm. Kien jagħti ħafna pariri sodi, ikkompona kummentarju fuq is-salmi u kien iħabbar ukoll il-ġejjieni. Imxenna li jipriedka u jieħu l-martirju kiseb ukoll il-permess tal-Papa li jmur ixandar l-Evanġelju fl-Ungerija, imma kellu jirritorna minħabba saħħtu. 4 snin qabel mewtu waqqaf l-eremitaġġ ta' Camaldoli qrib Arezzo fuq il-muntanja tat-Toskana, għoljin 3200 pied. Maqut ma' dawn, għalkemm inbiegħed xi 2 mili u 1000 pied inqasoli, kien hemm monasteru taċ-Ċenobiti li kien iħarreġ in-novizzi, jieħdu ħsieb il-morda, ix-xjuħ u l-mistednin u jmexxi l-affarijiet finanzjarji u legali. Ir-regola tal-Kama Londesi imibnija fuq dik ta' San Benedittu modifikata, taqqat fiha il-ħajja ċenobitika u eremitika. U aħna kemm nagħtu importanza lis-silenzju fil-ħajja storbjuża tagħna. Papa Franġisku fil-21 ta' Ottubru tas-sena 2016 jgħid li bisfortuna illum l-għaġla u l-ħeffa li tiġi mill-bombardament tal-istimoli li dawruna mhux dejjem iħallu lok għas-silenzju interjuri li fih tidwi s-sejħa tal-mulej. Kultant jista' jiġri li ngħaddu minn dan ir-riskju anki fil-komunitajiet tagħna. Rajja u operaturi pastorali maġġlin ippreokkupati żejjed b'dak li għandhom x'jagħmlu, li jirriskjaw li jaqgħu f'attiviżmu organizzattiv vojt.
Illum in-nies għandhom bżonn min jigwidhom u jgħinhom isibu dak li qegħdin ifittxu li ħafna drabi lanqas huma stess ma jafu eżatt x'ikunu qed ifittxu. Għandhom bżonn min jgħinhom joħolqu u jsibu spazju għas-silenzju interjuri u f'dan is-silenzju kif ġara fil-ħajja ta' San Ronwaldu li fittex silenzju dejjem akbar li nistgħu nisimgħu il-vuċi ħelwa tal-mulej. Jekk tassew noħolqu dan l-ispazju u dan is-silenzju nistgħu nisimgħu aħna wkoll il-vuċi ġentili tal-mulej li hi l-vuċi tal-verità. Nafu li l-verità m'għandix bżonn tkun storbjuża għax fiha nnifisha hi qawwija biżżejjed hekk li ħadd ma jista' imerja jew jibdilha. Jekk tassew narfu din il-vuċi u din il-verità u ngħixu skont ma din tgħallem inkunu mbagħad f'sintonija ma' Alla. Allura aħna wkoll insiru irġiel u nisa ta' paċi bħalma kien San Ronwaldu u l-qaddisin kollha. Ħafna drabi iżda jiġri li aħna wisq f'moħħna mifrux, stressati, nervużi, għajjina u bla saħħa. Joqsuna mhux biss il-paċi, is-serenità u l-armonija inna wkoll il-ħeġġa u l-ħajra li nkomplu ngħixu. Id-dwejjaq u l-malinkonija jsiru qishom il-kumpanji ta' ħajjitna. Mill-ħajja tagħna donnu jisparixxu il-kuluri u kollox jibda jidher gris jew iswed. Dan jiġri għax ma nkunux f'sintonija mar-rieda tal-mulej. U jekk inhu hekk bil-fors inħossuna għajjiena bir-raġun kollu li nħossuna bla saħħa. Hawn is-sigriet. Jekk irridu li jkollna il-paċi f'qalbna, irridu bħal San Ronwaldu nissintonizzaw ma' dak li jixtieqna nagħmlu il-mulej, irridu nagħmlu dak li hu jrid minna, irridu niskopru r-rieda tiegħu personalizzata u biex niskopru dan jeħtieġilna naħdmu għas-silenzju tal-qalb. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, inċettilt mill-ġdid fil-Knisja tiegħek il-ħajja tal-eremiti permezz ta' San Ronwaldu Abbati. Għamel li aħna niġħdu lilna nfusna u nimxu wara Kristu biex naslu fil-għena ta' dejjem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.